Hekk kif spiċċat sena skolastika oħra li fost oħrajn kienet immarkata minn nuqqas qawwi ta' edukaturi għal Malti u l-Matematika, il-Union tal-Għalliema għal-MUT tinsab imħasba li fis-sena skolastika l-ġdida din is-sitwazzjoni se tinferex għal suġġetti oħra. Il-problema hija din, in-nuqqasijiet ta' għalliema qegħdin fil-Malti u l-Matematika semmejnihom għal diversi xhur, però qegħdin ukoll f'suġġetti oħra, l-Ingliż fejn jidħol Computer Studies u ICT. Primarja partikolarment, ġifieri il-biża' tagħna huwa li jekk mhux se nħarsu lejn inċentivi reali lill-edukaturi b'tali mod li dawn l-ewwel ħaġa żgħażagħ jaslu dawn il-korsijiet li jwasslu għas-settur. U għalliema li huma qegħdin jipprattikaw jibqgħu fil-professjoni. Jekk mhux se nħarsu lejn dawk żewġ setturi, ħambatu fis-snin li ġejjin. Partikolarment ħambatu wkoll kif diġà ħabbart fil-primarja. Fis-sena skolastika li għadha kif intemmet il-Ministeru tal-Edukazzjoni raqqa l-pannu bil-qara aħmar meta ħada l-grupp ta' persuni mhux identifikati biex ħejjew u jikkoreġu il-karti tal-eżami huma dan kif l-MUT ta' tordni lill-membri tagħha biex ma jagħmlux dan fil-każ tal-Malti u l-Matematika. Sitwazzjoni li nħolqot minħabba l-Ministeru immassimizza l-ammont ta' lezzjonijiet illi l-għalliema tas-suġġetti tal-Malti u l-Matematika kellhom jagħmlu. Dan minkejja li fil-ftehim kollettiv jingħad li dan jista' jsir f'każi eċċezzjonali li madankollu mhux il-każ meta wieħed qis li dan sar f'27% tal-każi tal-matematika. Konsegwenza ta' dan inħass nuqqas fis-servizz stess kif hemm limitu ta' kemm jistgħu jagħmlu l-edukaturi. Rridu nħarsu lil nissa minn dawn l-eżamijiet b'tali mod li f'Settembru ma jkollniex sitwazzjoni ta' kriżi bħalma kellna sena skolastika li għaddiet. Tantu hekk l-MUT mistennija tagħmel diversi laqgħat mal-Ministeru. Tajjeb li ngħidu li fil-Malti jidher li l-problema ħatkun qiegħda tissolva għal ħatkun sitwazzjoni aħjar milli kien dis-sena, ġifieri jidher li ħajkunu ingaġġati jew ġew ingaġġati numru ta' għalliema, sitwazzjoni ħatkun ftit aħjar, matematika għadna maħniex daqshekk fiduċjużi li s-sitwazzjoni sena skolastika li jmiss ħatkun aħjar daqstant aħjar minn din dis-sena. Marco Bonici appella l-inċentivi reali għall-edukaturi bl-iskop li żgħażagħ jażlu dan is-settur u għalliema li diġà jaħdmu f'dan is-settur biex ninċentivawhom jibqgħu jagħmlu dan ix-xogħol. Dan biex fost oħrajn nilqgħu għażieda fil-popolazzjoni. Partikolarment ħambatu wkoll kif diġà ħabbart fil-primarja. Għax il-primarja, is-skel primarja qegħdin jikbru ħafna. Partikolarment ċertu areas minħabba l-influss tal-barranin. U daw ma ħsibniex għalihom. Huwa ċar li il-pajjiż kollu ta' ġifier ma ħasibx għall-influss li għandna ta' barranin imma daw qegħdin fl-iskejjel. U qed iġibu realtajiet ġodda fl-iskejjel li maħniex preparati għalihom u li m'għandniex personal biżżejjed għalihom laqas. Laqas fejn jidħlu servizzi, ġifier servizzi beyond teaching qed ngħid servizzi ta' counselling, servizzi ta' career guidance, dawn huma wkoll neqsin f'dak is-settur. Il-President tal-MUT wissi li s-settur tal-edukazzjoni se jbagħti prinċipalment fil-primarja jekk mhux se tittieħed azzjoni immedjata.